Signori Lejla Tajba, jina Glenn Falzon, inselmilkom minnu fih naddu għad-detali. Grupp ta' riċerkaturi Maltin wet u tragward fi xjenza medika meta bdew jisibu tarf tal-kawza tal-marda rari tal-ALS. Fost l-oħrajn riċerkaturi tal-Università ta' Malta għalu l-dan l-istazzjon li bħal martiħor hemm drabi li l-ALS tista' tkun ereditarja. Iżda mhux biss, hemm raġunijiet oħrajn. Kif għedin aktar klerk preka tal-lum dan is-servizz. Riċerka mill-Università ta' Malta waslet għal sejba importanti dwar il-kawza tal-marda rari tal-ALS. Il-professur Ruben Cauchi li qiegħed jaħdem fuq din ir-riċerka fil-laboratorju tal-Motor Neuron Disease u flimkien ma' riċerkaturi Maltin u Ewropej għandhom lan ewlieni li jidentifikaw il-ġenetika li qed tikkawża l-ALS. Rajna li ħafna minn dawn il-genes huma involuti f'mekkaniżmi li jaffettwaw il-kolesterol fid-demm. U rajna wkoll ħafna pazjenti li għandhom l-ALS għandhom livelli għolin ta' kolesterol fid-demm. U dan wasalna biex possibilment nikkonkludu li livelli għolin ta' kolesterol huma relatati ma' l-ALS. Aħna b'riċerka tagħna urejna li hemm iktar irġiel mill-nisa li għandhom l-ALS. Jekk nikkonsidraw Malta bħala inċidenza naraw li l-livelli huma għolin jekk nikkonsidraw il-Mediterran. Il-professur Cauchi spiega lil-TVM News li bħal martiħor hemm drabi fejn tista' tkun ereditarja. Riċerka li għamilna sissa iva hemm percentaġġ u percentaġġ baxx fejn il-kondizzjoni tkun ereditarja. Jiġifieri ikun hemm membru fil-familja wieħed jew iktar li għandhom din il-kondizzjoni. F'dak il-każ il-kondizzjoni hija ereditarja. Ma jfissirx illi f'dawk il-każijiet fejn m'hemmx family members illi għandhom il-kondizzjoni allura m'hemmx il-komponent tal-ġenetika. F'realtà il-komponent tal-ġenetika hija hemm ukoll. Imma u iktar kumpless, jiġifieri għandek interazzjoni bejn il-ġenetika u l-environmental factors. Palissa, riċerkaturi Maltin qegħdin jaħdmu fuq ir-rabta bejn il-kolesterol u l-ALS billi jużaw il-fruit flies bħala modell. Fil-laboratorju, it-tim tal-professur Ruben Cauchi qed idaħħal difetti fil-ġenetika tal-fruit flies biex jirreplika s-sintomi tal-pazzjenti bl-ALS, inklusi djufija fil-muskoli. Riċerkaturi spjegaw li din hija fundamentali biex isibu trattamenti innovattivi li huma ta' benefiċċju għall-pazzjenti b'din il-marda kifra. Minn barra hekk, membri mit-tim tal-professur Cauchi iżuru l-pazzjenti bl-ALS fi djarhom u jieħdu informazzjoni u kampjun tad-demm wara li jingħataw il-kunsens mill-pazjent stess. Waħda mir-riċerkaturi responsabbli hija Maia Farrugia Wismayer. Nagħmlulu intervista fejn esploraw il-fatturi ambjentali li sta jkun li iltaqa' magħhom matul ħajtu l-pazjent u hemmhekk ukoll jittieħdlu kampjun tad-demm mit-tabib fejn istudjaw il-ġenetika. Barra minn hekk it-tabib jiċċekkja wkoll il-muskoli u n-nervituri biex jara x'tip ta' abilità fiżika qed baqalu l-pazjent biex nkunu nafu kemm hija avvanzata l-marda tiegħu. Din ir-riċerka ġiet ippubblikata f'rivisti tal-Mediċina Internazzjonali bħal Nature Genetics u Science Translational Medicine. L-inċidenza tal-ALS madwar id-dinja hija ta' medja ta' persuna minn kull 50,000 ruħ fis-sena. Naddu sal-aħbarijiet ta' kronaka fejn.